It-tlieta l-kamp tal-Partit Nazzjonista Bernard Gregg kellu żjarat ta' korteżija mal-ambaxxaturi tal-Ġermanja u tal-Ġappun fejn matulhom ġie diskuss fost l-oħrajn kif jistgħu jitjiebu relazzjonijiet bilaterali li Malta għandha ma' dawn iż-żewġ pajjiżi. Il-laqgħat saru fid-Dar Ċentrali mal-ambaxxatur tal-Ġermanja Tanja Beer u mal-ambaxxatur tal-Ġappun Tadahiko Yamaguchi. Matul il-laqgħat kienet diskussa wkoll importanza li l-Partit Nazzjonista bħala l-Gvern alternattiv ikollu relazzjonijiet sodi ma' dawn iż-żewġ pajjiżi li għandhom pożizzjoni importanti fl-isfera internazzjonali. Bil-Ġermanja ilha snin twal iżżomm relazzjonijiet b'saħħithom ma' Malta u Ġappun meqjus bħala stat ewlieni li huwa simbolu tal-iżvilupp kbir li seħħ fir-reġjun Asjatiku fl-aħħar snin. Għal dawn il-laqgħat il-kap tal-Partit Nazzjonista kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonista Beppe Gallia u mix-Shadow Minister għall affarijiet barranin u Ewropej u l-Kummerċ Beppe Fenekadami.